Waqt iż-żjara tiegħu f'Beijing, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Jim Borg kellu laqgħa bilaterali mal-kontroparti tiegħu għall-Gvern Ċiniż Wang Yi. Fil-laqgħa li kellhom, iż-żewġ ministri tkellmu dwar ir-relazzjonijiet b'saħħithom li jeżistu bejn iż-żewġ pajjiżi u li jmorru lura 20 ta' snin. Fl-istess ħin, irrikonoxxew il-bżonn u rrieda li ż-żewġ naħat ikomplu jsibu l-mod kif bl-isfidi internazzjonali kurrenti ikomplu jtejbu l-ħidma ta' bejniethom biex iż-żewġ popli ikomplu jibbenefikaw. Il-Ministru Borg irringrazzja l-Ministru Wang Yi li flimkien mal-Konsulent dwar is-Sigurtà Nazzjonali tal-Istati Uniti fl-aħħar ġimgħa tażlu lil Malta bħala l-post naturali tagħhom biex ikomplu d-diskussjonijiet strateġiċi bejn iż-żewġ ganti dinjin. Huma tkellmu fid-dettall dwar ir-relazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea u ċ-Ċina u anke rigward il-kooperazzjoni li tista' ssir bejn iż-żewġ pajjiżi fuq bażi multilaterali, primarjament fuq il-livell ta' Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fejn Malta qiegħda sservi t-terminu tagħha bħala membru elett. Dejna blaqa mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin, il-Ministru Wang Yi, illi propju mhux soltu żewġ ministri jiltaqgħu darbtejn f'qasir żmien ilqajtu f'pajjiżna sitt ġimgħat ilu meta ġie jiltaqa' ma' National Security Advisor tal-President Biden laqa importanti bejn żewġ pajjiżi kbar bħal ċina u l-Amerika u llum kienu illi laqani ġewwa Beijing għal laqat politiċi fejn tkellimna fuq relazzjonijiet bilaterali, l-Ewropa u ċ-Ċina u anke dak li għaddej. Fl-ewwel jum ta' ħidma fiċ-Ċina, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti kellu l-opportunità li jinawgura x-xogħol ta' manutenzjoni li sar fuq il-binja tal-Ambaxxata ta' Malta ċ-Ċina f'Beijing. F'din l-okkażjoni, il-Ministru Borg qal li l-Gvern Malti qed ikompli jinvesti biex jara li l-infrastruttura tal-ambaxxati barra minn xtutna tkompli tissaħħaħ bilan li jkun provdu spazju adegwat fil-ħidma diplomatika u konsulari ta' Malta. Irringrazzjaw ukoll l-Ambaxxatur John Busuttil u lit-tim Malti tax-xogħol importanti li qed jagħmlu. Il-Ministru Jim Borg kellu wkoll laqgħa mal-Viċi Mexxej tal-Partit Komunista Ċiniż, Wang Lingyun.